Min jiekol biex tqa' tnejn, fl-aħħar jifga u jibqa' b'xejn. Kien filgħodu kmieni. Il-mama kienet diġà listit kollox għax ħin Nina tqum bil-kolazzjon fuq il-mejda u l-lunch ippakkjat fil-lunchbox tagħha sabiex meta Nina tinżel issib kollox lest jistennija. Il-mama għamlet bela te taħraq u poġġiet bil-qiegħda jiddawwar il-mobile sabiex tara x'aħbarijiet kien hemm. Ma kienx tiddejjaq toqgħod tissendika u ssir taf x'qed jgħidu n-nies fuq il-posts li jitfgħu fuq il-midja soċjali filwaqt li titkaża jew titħak b'xi ħaġa li tkun qrat jew rat. Fejn minnhom semet taħbita mal-bib ta' barra. Inseta ġie kmieni filgħodu. Mal-ewwel inħasdet u qabel ma fetħet staqsiet min kien hemm. Semet vuċi ta' mara li qaltilha sabiex tiftħilha u tagħtiha xi ħaġa x'tiekol jew xi ħaġa tal-flus għaliex ma kellix biex tgħix. Il-mama tħawdet u ma kienitx taf għandix tiftaħ jew le. Fetħet bil-mod il-bib u hemm sabet mara li miskina kienet tidher li fqira mill-ilbies tagħha. Wiċċa kien jidher imdejjaq sew, tant li l-mama tħassrita u stednita tidħol għandha. Din il-mara aċċettat mal-ewwel u daħlet għand il-mama ta' Nina. Malli poġġiet, il-mama offritilha li tagħmilha bela te u ġabitilha l-gallettini sabiex tkun tista' titrejjaq. Malli t-te kien lest, ħaditula fuq il-mejda u qadet bil-qiegħda flimkien magħha. Il-mama bil-galbu kollu, għaliex ma riditx tinftiem ħażin, staqsit lil dik il-mara kelli x-xogħol u x'kienet ir-raġuni illi spiċċat iddur id-djar biex tiġbor xi ħaġa tal-flus. Din il-mara, għalkemm kienet xi ftit mistħija, qabdet tirrakkonta l-istorja tagħha lil-mama. Hija qaltilha li kienet tarma fuq il-monti b'diversi affarijiet li wieħed jista' jsib id-dar. Ħdejja kien hemm mara oħra li wkoll kienet tarma b'oġġetti simili u minn dejjem kienu f'kompetizzjoni ma' xulxin min minnhom kien jirnexxielu ibih l-aktar u jattira l-aktar nies. Tant kienu saru akkaniti kontra xulxin li kienu jqaċċtu l-prezzijiet bla doċċ l-aqwa li jbijaw l-aktar. Din il-mara sabiex teleb il-kompetizzjoni bdiet tagħmilha l-bsaten fir-roti. Daqqa toħdilha xi oġġett minn taħt, drabi oħra kienet tajjed b'kemm għandha saħħa li l-prodotti tagħha biss kienu tajbin u ta' ma' ġenba kienu difettużi u sansitra darba minnhom kienet kisritilha parti mill-armar tagħha. Il-mama ma tantx ħadet goż b'dak li semat, iżda bil-paċenzja kollha għadet fil-kwiet tisma'. Dik il-mara qaltilha li wara li ġara dan kollu hija kellha żarma għaliex ma kienx qed tagħmel qlieħ, speċjalment wara li tellata l-qorti u rebħitilha kemm xa flus ġmiela tal-ħsara li kienet wettqet. Wara li stqarret dan kollu, hija qalet lill-mama li kienet talmet it-talima tagħha u kien ikun aħjar li kieku laħqet kompromess ma ta' ma' ġenba minflok għamlitilha l-bsaten fir-roti għaliex min jiekol biex tqa' tnejn fl-aħħar jifga u jibqa' b'xejn. Tifsira. Min jipprova jieħu kollox għalih u ma jagħtix ċans lil ħadd ieħor jaqla l-ħobża ta' kuljum tiegħu, jispiċċa jitlef kollox xi darba jew oħra.